Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie inawgurat il-proġett tal-imrieħel underpass fil-waqt mħabbar aktar investiment ambizzjuż fiż-żona. Dan il-proġett ilu jintuża minn Diċembru qiegħed jiffaċilita ħajja dawk li jiffrekwentaw din iż-żona li taqqat is-Central Link ma' Santa Venera. Dan l-investiment se jaffaċilita t-traġitt taċ-ċiklisti, dawk li jkunu bil-mixi u kif ukoll jipprovdu konnettività aħjar għal dawk li vjaġġaw bil-vettura tagħhom. Il-proġett li tlesta fi żmien stipulat huwa magħmar għal kontra għal arar u joffri aktar sigurtà. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Ivan Falzon, elenka l-viżjoni tal-Gvern sabiex jimmaterjalizza proġetti ta' din ix-xorta minkejja l-isfidi li pajjiżna affaċċja fl-aħħar snin. Huwa spjega wkoll l-investiment li se jkun qed isir. Dan kien wieħed mill-proġetti maġġuri li kellna fuq idejna. Wasalet komplija li nfetaħ għall pubbliku f'Diċembru li għadda u l-messaġġ kien pożittiv ħafna, in-nies ġie milquh ħafna min-nies. Ovvjament qegħdin illum inawgurajnieh imma se nħabbru iżjed investiment fiż-żona fejn fil-ġimgħat li ġejjin se nibdew l-upgrade tas-southbound lanes. Jiġifieri warajja għandek 2 kilometri li se jiġu upgraded u ġdid sistema ta' l-ilma tax-xita ġdida u sistemi ta' sigurtà fit-toroq. Dan ifisser li dan il-proġett se jkun tkomplija tal-ħafna proġetti li saru fiż-żona. Minnaħa tiegħu il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia qal li din hija infrastruttura għas-seklu 20. Semma wkoll proġetti li se jkunu qed jitlestew u oħrajn li se jinbdew. Qegħdin naraw proġetti li tlesta fil-ħin skont dak li ġie mfassal, proġett li ħafna xogħol, imma wkoll il-kuraġġ illi minn proġett fuq il-karta, illi kien fuq il-karta fuq pjanti għal ħafna snin, il-Gvern sab il-kuraġġ li jagħmlu. Ovvjament l-inkonvenjent ikun hemmhekk, u allura il-fatt li issa n-nies qed jesperjenzaw il-proġett u qegħdin naraw illi n-nies b'mod pożittiv laqgħuh anki għaliex hawnhekk hawn aktar sigurtà issa, it-traffiku huwa flowing ħafna u hawn ukoll mezzi ta' kif inti timxi jew nkella tuża r-rota. Naraw li issa ngħaddu għal xogħlijiet fl-ajruport li jitlesta fil-ġimgħat li ġejjin, dak ta' Dinitrol ta' ħalluqa biex imbagħad ħarsitna jmorrej l-imsida fejn hemmhekk għandna l-proġett tal-Imsida Creek li qed jistennina bil-proġett ferm kbar.